Kif nhar l-erba' se tkun ippubblikata l-inkjesta pubblika brabta mal-mewta traġika ta' Gian Paul Sofia, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella sabiex mal-mument li tkun ippubblikata, il-Gvern jimplementa ir-rakkomandazzjonijiet kollha kif ukoll tiġi diskussa fil-Parlament dakinhar stess. F'mistoqsija parlamentari supplementari, Bernard Grech appella lill-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard sabiex jassigura li se jwettaq dawn it-talbiet li ressa il-Partit Nazzjonalista. Din l-inkjesta pubblika l-konklużjonijiet jiġu pubblikati minnu fih u jiġu akkordati numru ta' ġranet millum illi fihom inkunu nistgħu nagħmlu d-diskussjoni u din ma tkunx diskussjoni tal-ħarba biex inwarbu s-suġġett malajr minn fuq l-aġenda. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Attard assigura li se jitlob li jsir dibattitu dakinhar li tiġi pubblikata l-inkjesta pubblika bil-implementazzjonijiet li jsiru jiġu anke diskussi sena wara bil-għan li jikkonfermaw jekk kienx hemm titjib fis-settur tal-kostruzzjoni. Iżda waqt it-tweġiba tiegħu il-Ministru Jonathan Attard ma kkonfermax li r-rakkomandazzjonijiet se jiġu implementati kollha. Min-naħa tiegħu Bernard Grech qal li din l-inkjesta pubblika se tkun konferma li hemm nuqqasijiet kbar fis-settur tal-kostruzzjoni. Din l-inkjesta pubblika saret war il-gvern ta' Roberta Bela spiċċa kellu jagħmel U-turn war li eluf marru jipprotestaw quddiem Kastilja dan hekk kif il-membri parlamentari Laburisti kienu vvutaw kontra inkjesta pubblika fil-Parlament f'Lulju li għadda. Is-seduti tal-inkjesta pubblika urew biċ-ċar li diġà ħarġu diversi fatti li ma kinux magħruf bil-proċeduri li għaddejjin fil-qorti, fatti li kieku għall-gvern kienu jinżammu mistura.